Mas-sena l-ġdida l-pensjonanti Maltin se jerġgħu jaraw il-ħames żieda konsekuttiva fil-pensjoni. Din il-miżura mħabbra fil-baġit se tara l-pensjonijiet jiżdiedu b'7 € fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li għall-ewwel darba persuni b'diżabilità severa se jingħataw l-ekwivalenti tal-paga minima. Iż-żieda fil-pensjoni fil-ġimgħa se tkun ta' €3.51 fil-waqt li se tidħol fis-seħħ żieda oħra tal-għoli tal-ħajja ta' €3.49 fil-ġimgħa. B'hekk fil-11 ta' Jannar, il-pensjonanti tal-irtirar se jirċievu l-pensjoni ta' żewġ terzi u dawk li huma pensjonanti tas-servizz se jirċievu żieda ta' €7 fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom. Fl-istess ġurnata jirċievu żieda wkoll dawk li qegħdin fuq l-għajnuna soċjali, se jirċievu żieda addizzjonali wkoll dawk li kienu jaħdmu fis-settur pubbliku u li rtiraw bejn l-2016 u l-2018 ta' 62 sena jew aktar b'aktar minn 35 sena bolol. Minn barra dan il-pensjonanti se jingħataw tnaqqis mit-taxxa fuq id-dħul mill-pensjoni ta' kważi €13,800 fl-2020. Fil-każ ta' koppji miż-żewġin se jiżdied għal 2,000 oħra, jiġifieri ma jħallsux taxxa fuq l-ewwel €15,800. Dan filwaqt li fis-sena l-ġdida l-Gvern se jerġa' jagħti €300 lil 30,000 anzjan li għalqu l-75 sena li għadhom jgħixu f'darhom u għall-ewwel darba dawk li laħqu 80 sena se jaraw żieda ta' €50 oħra. Żidiet ukoll għall-pensjonanti Romol u dawk li qegħdin fuq l-għajnuna medika li fit-18 ta' Jannar jieħdu żieda huma wkoll. Fil-25 ta' Jannar ikun imiss imbagħad lill-pensjonanti tal-invalidità u l-pensjonanti fuq il-pensjoni minima. Jannar tal-2020 se jimmarka wkoll id-dħul fis-seħħ ta' miżura li ser tkun qed tgħin lil persuni b'diżabilità severa u li assolutament ma jistgħux jaħdmu. Dan hekk kif dawn se jibdew jirċievu l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali, b'hekk se jkunu qed jirċievu ftit aktar minn €160 fil-ġimgħa bħala parti mill-pensjoni tad-diżabilità. Din il-miżura se tara 650 persuna jingħataw żieda ta' €11 fil-ġimgħa minn dak li qed jingħataw bħalissa. Din iż-żieda hija l-ewwel waħda li se tidħol fis-seħħ fl-4 ta' Jannar u se titħallas flimkien ma' żieda fil-pensjoni tal-età mhux kontributorja u żiediet fl-allowance tal-carers. Mas-sena l-ġdida dawk li jagħmlu użu minn apparat speċjali minħabba d-diżabilità tagħhom se jkunu qed jaraw iż-żieda ta' €400 mal-għotja li tkopri parti sostanzjali tal-VAT li jkun tħallas fuq l-apparat biex b'hekk il-massimu tal-għotja se jitlaqqa l-€1,000. Fi stqarrija l-Ministru Michael Falzon stqar li fost il-miżuri li se jiġu implementati dalwaqt hemm dawk li jikkonċernaw il-bonus ġdid ta' €300 li se jibda jitħallas lill-ġenituri li jkollhom trabi ġodda. Żidiet għal romol li għandhom it-tfal taħt 18 sena, żidiet għall anzjani li għandhom 80 sena jew aktar flotja li jirċievu kull sena, żidiet għall anzjani li jgħixu fid-djar privati tal-anzjani u żidiet għal dawk tal-fuq minn 75 sena li issa se jibqgħu jew jibdew jirċievu l-bonus annwali li jitħallas lil dawk li kienu ħallsu xi bolol imma m'għandhomx pensjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.